Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Għandi xi ħaġa f'moħħi, ħanatikom ħin u provaw waqtaw x'inhi. Narawha madwarna kull imkien, kull fejn ħarsu qegħdin hemm. Mingħajrhom id-dinja tkun vera monotona u xejn interessanti. Kull oġġett għandu wieħed jew aktar minnhom. Jaw tajt, f'moħħi għandi il-kuluri! Tgħadkom idea kemm jeżistu kuluri ħafna. Jinlom tħolma ħelwa llum, jinlom bil-kulur. ċriki, kwadri u triangli rajċita kull kulur. L-aħmar, l-isfar u anke l-blu fil-qawsalla jinsenti. Fejn irrid, fejn ifettilli u nixtieq. Għax f'tal-ġmil tal-ilwien jien neżisti kull imkien huwa l-ġmil tal-wien li jien nara kull imkien jiena nara kull imkien il-kuluri. Jiena nara kull imkien il-kuluri. Sbieħ ħafna l-kuluri hux. Kontu tafu li fost il-kuluri kollha hemm tlieta minnhom li huma vera speċjali. Dawn huma l-aħmar, il-kulur blu u l-isfar. Iva. U tafu għalfejn dawn it-tliet kuluri huma vera speċjali? Għax minn dawn it-tliet kuluri tista' toħroġ il-kuluri kollha l-oħra. Interessanti hux? Għara minn tfaċċa. Tara fuq dan huwa l-kulur aħmar. Issa xemm kulur aħmar? Ħanaħseb ftit. Iva, hemm ħafna frott kulur aħmar bħal pereżempju it-tuffiħa. It-tuffiħa hija kulur aħmar, imma mhijiex l-unika frotta li hija kulur aħmar. Hemm ukoll dullieħ, il-frawli, jew pereżempju wkoll hemm bil-tadam. Ara dan, ara ftuħ dan it-trak ta' fux jismu it-trak tat-tifi tan-nar. Aħmar ukoll jagħmluh da. U jekk tkun miexi fil-kampanja, tista' wkoll tara xi peprina. Peprina hija fjura ħamra vera sabiħa. U forsi tara xi nanna kola wkoll, dik ukoll tkun ħamra. Ara naqra xi ġmil hawn, kemm hawn sabiħ, kull imkien siġar u kollha mimlijin frott. Waslu Zizi u sħaba ġew ippreparati biex jibdew jaqtaw il-frott. Kika ċabet xi qfif tal-qasab biex jimlewhom bil-frott li se jaqtaw. U Tetu ċab xi kannestri wkoll. Tgħid kollha se jimlewhom bil-frott. Baba ġab dit-taqta t-tuffieħ l-aħmar, imma mhux jirnexxiela tlaħħaq it-tuffieħ li hemm fil-għoli. Nunu, aħjar iġġib is-sellum mir-razzett biex tkunu tistgħu taqtaw it-tuffieħ li hemm fl-għoli. Sadattant, Zizi u Kika bdew jaqtaw it-tadam il-misjur. Ara din it-tadama, din mhux ħamra bħat-tadam ieħor. Zizi qed jgħid lil Kika biex ma taqtaħiex għax għadha ma saritx. Hemm x'qed jaqta' Tetu. Il-laħwa kemm ġabar frawli, min jaf kemm huma tajbin dawk il-frawli ħomor. Zizi u sħaba kważi lestew. Ara kemm għandhom qfif u kannestri mimlijin frott. Għandhom żewġ qfif mimlijin ta' dam aħmar. 3 kannestri bit-tuffieħ aħmar, uffa frawli. Dal-kannestru x'fih? Dan il-kannestru fih id-dullieħ. Imma d-dullieħ mhux aħmarux. Ara, Tetu għandu dullija maqsuma min-nofs. Id-dullieħ aħmar minn ġewwa. Kemm għandna frott aħmar? Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu naruk, nispera tkun ferħan. Għax sa maħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun
darbohra nilqawk għanna imma l-lum ser nejdu ċaw.